Id-deċiżjonijiet li qed jieħu l-Gvern m'għandhomx iservu biss biex iħarsu dak li għandna llum, iżda għandhom ikunu l-bażi ħalli lejn pajjiżna niġbdu investimenti ġodda li joffru aktar impjiegi ta' kwalità li jħallsu aħjar. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt l-inawgurazzjoni ta' uffiċini ġodda tal-Unjen ħaddiema maqudin. Fl-indirizz li jagħmel li ffoka fuq il-ħaddiema, il-Prim Ministru rimarka kif pajjiżna qed jersaq lejn budget ieħor mingħajr taxxi ġodda li se jkompli jsostni lin-nies politika li temmen fil-ħaddiem. Dr. Abela ċenna fuq l-istabbiltà u s-sostenibilità u semma kif il-ħaddiema u l-familji xirqilhom iżjed spazji ġodda biex iservu ta' żvok wara ħidmietom. Il-Prim Ministru semma diversi miżuri li daħħal il-Gvern li bihom ġie inċentivat ix-xogħol u ssaħħed b'mod qawwi l-partiċipazzjoni fis-suq tax-xogħol tant li llum Malta għandha rata ogħla mill-medja Ewropea f'dan ir-rigward anki frott miżuri ta' appoġġ għall-familji. Dr. Abela saħħaq ukoll fuq l-ħtieġa li nkomplu nsostnu t-tisħiħ ta' drittijiet, it-taħriġ u l-opportunitajiet ġodda biex wieħed ikun jista' jimxi l quddiem u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tiegħu. Huwa dan kollu li ridna nissalvagwardjaw bid-deċiżjonijiet li ħadna fl-aħħar xhur u li bnew fuq deċiżjonijiet kbar oħra li ħadna sa minn Marzu 2020 quddiem sfidi bla preċedent. Qal il-Prim Ministru u jisħaq fuq dialogu soċjali b'saħħtu. Intant waqt l-inawgurazzjoni tal-uffiċini l-Kap Eżekuttiv tal-UHM Joseph Vella semma l-istorja twila ta' din il-Union u kif tul is-snin servit ta' tarka l-ħaddiema minkejja l-isfidi li sabet ma' wiċċha. Min-naħa tiegħu l-Arċisqof Charles J. Xikluna qal li dawn l-uffiċini l-ġodda għandhom ikompli jservu ta' ġita l-ħaddiema kollha biex jgħixu jaqilgħu il-ħobża ta' kuljum.